Il-kostruzzjoni ta' bini freestanding bħalissa mhux regolat dan ħareġ meta kompla smigħ tal-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofija fejn der evidenti tħassib tal-bord tal-inkjesta għal dan il-fatt li ħareġ mix-xhieda tal-avukat Kerr Cherry, lecturer fil-Fakultà tal-Liġi. L-avukat Cherry esibixxa ġabra ta' depożizzjonijiet legali konfliġenti fil-liġijiet li regolaw is-settur tal-kostruzzjoni f'Malta. Dan huwa r-riżultat tal-ewwel fażi ta' proċess akbar illi għadu għaddej. Quddiem din it-testimonjanza li mħallef Joe Zammit McKean kien ċar ħafna fi kliemu li t-xellugija ma tafx x'inhi tagħmel li t-leminija hija l-ordni tal-ġurnata f'dan il-pajjiż, irrimarka l-imħallef li qed imexxi l-bord tal-inkjesta. Waqt l-istess seduta l-avukat Anthony Borch mill-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat staqsa x'inhu r-rwol tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni fir-rigward ta' bini freestanding fejn intqal illi l-BCA ma kellix ġurisdizzjoni fuq siti ta' kostruzzjoni bħal dawn fi żmien meta seħħ il-kollass li ħaset il-ħajja ta' Jean Paul Sofija fit-3 ta' Diċembru illi għadda. Intant wara x-xhieda ta' tnejn il-bord iddikjara l-istadju tal-evidenza tal-inkjesta pubblika bħala magħluq.